Minkejja żieda fil-każijiet ta' coronavirus f'pajjiżna fl-aħħar ġimgħa, Malta xorta baqgħet it-tieni pajjiż l-inqas milqut mill-COVID-19 fl-Unjoni Ewropea. Fl-aħħar jiem il-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea raw żieda fil-każijiet u Malta ma kienitx eċċezzjoni għalkemm in-numri f'pajjiżna telgħu l-aktar minħabba l-immigranti li kienu għadhom lanqas rifsu f'pajjiżna. Ir-rata medja ta' testijiet pożittivi fl-Unjoni Ewropea fl-aħħar ġimgħa kienet ta' 2.1%. F'pajjiżna bil-każijiet tal-immigranti ir-rata kienet ta' 1.5% u jekk wieħed jeskludi l-każijiet tal-immigranti, ir-rata ta' każijiet pożittivi f'Malta kienet ta' 0.6%. Dawn iċ-ċifri juru li r-rata ta' testijiet pożittivi f'Malta fl-aħħar ġimgħa hija inqas minn terz ta' dik li skont l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa għandha twassal għal restrizzjonijiet. Analiżi li saret tal-Gazzetta it-Torċa uriet li kien f'ġurnata waħda biss minn bdiet l-imxija li f'Malta kien hawn rata ta' testijiet pożittivi ta' aktar minn 5%. Dan kien fis-7 ta' April, meta kienu ttestjaw pożittivi 6.3% ta' dawk li għamlu test. L-analiżi notat li anki fid-29 ta' Lulju, meta daħlet dajsa b'66 immigrant li ttestjaw pożittiv, ir-rata ta' infezzjonijiet ġodda ma qabżitx il-5%. B'kuntrast, hemm numru ta' pajjiżi Ewropej fejn ir-rata ta' testijiet pożittivi qabżet dik tal-linja gwida tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa, fosthom Spanja u Rumanija. Fl-istess ġimgħa f'Malta żdiedu sew in-nies li marru jagħmlu test, tant li marru ekwivalenti ta' 18 minn kull 1000 persuna, filwaqt li madwar l-Ewropa il-medja kienet ta' 7 persuni. L-analiżi tat-Torċa temmet tgħid li b'dawn in-numri fl-isfond huwa ċar li pajjiżna għadu fost l-aqwa fil-ġlieda kontra l-imxija u fakret li l-każijiet l-aktar riċenti huma kollha ta' età żgħira u jinsabu f'qagħda tajba.